Id-diskors tal-Papa Franġisku dwar Malta fl-Udjenza Ġenerali tal-Erba' kien wieħed sorpriża. Dan għax mhux il-prassi tas-soltu li l-Papa jagħmel diskors sħiħ fuq il-pajjiż li jkun żar, minkejja li ġeneralment dejjem jagħmel referenza għal pajjiż li jkun żar qabel iżda qatt ma jagħmel diskors sħiħ. Stqar dan l-Ambaxxatur Malti għas-Santa Sede, Frank Zammit, li ilu mitħla tal-Kuraturi tal-Vatikan għal dawn l-aħħar snin. Però kienet anke li sorpriża li l-Udjenza Ġenerali kollha kienet fuq Malta. Il-Papa der li ħa pjaċir ħafna Malta, grad bil-provi, semma ħaġa x'għamel Malta, irringrazzja l-awtoritajiet, sa niżel fil-Kumitat Organizzattiv, semma ħafna l-inkontru li kellu mal-immigranti fil-laboratorju tal-paċi. L-eċċellenza tiegħu Zammit qal ukoll li l-Papa semma ħafna lil pajjiżna fil-pożittiv. Għamel aġġettivi fuq Malta, il-forza tal-pajjiżi żgħar. U il-Papa eloġġja ħafna l-pajjiżna. Issa l-appell tal-Papa bħal bieraħ imur mal-erba' tirjieq tad-dinja. Ġifieri ħafna pajjiżi ikunu konxi ta' dan l-indirizz. L-Ambaxxatur Malti fil-Vatikan qal li ġeneralment l-Udjenza Ġenerali tagħlaq żjara apostolika tal-Papa iżda d-diskors ma jkunx kollu ikkonċentrat fuq din iż-żjara. Pereżempju għamel udjenza u mbagħad isemmi fejn mar, imma da mill-ewwel linja kienet il-bieraħ. Mill-ewwel linja sal-aħħar linja tagħha. Zammit qal li allura wieħed jista' jasal għal konklużjoni li din iż-żjara kienet waħda ta' suċċess u ħallit il-frott mixtieq. Il-żjara apostolika tal-Papa irnexxiet 200%. U ħateqpa tħalli ġid warajha. L-Udjenza Ġenerali tal-Papa issir kull nhar ta' Erba' u tiġbed eluf ta' persuni fil-Vatikan iżda tiġi segwita minn miljuni ta' nies minn madwar id-dinja. Sabiħ ħafna, nerġa' ngħidlek, il-Papa ħa gost Malta bil-provi għax l-ewwel reazzjoni tiegħu fil-pubbliku kienet l-Udjenza Ġenerali. Ma setax jeloġġja iktar mill-eloġġja lil pajjiżna.